Boy Scout ma jistax jirbaħ elezzjonijiet. Kien b'dan id-diskors skiettu dirett l-editur maniġerjali tal-Gazzetta Malta Today Xavier Balzan iddeskriva l-kap nazzjonalista Bernard Grech u s-sitwazzjoni li qed tibqa' tiddomina fil-Partit Nazzjonalista. Dan f'artiklu opinjoni fil-Gazzetta Malta Today tal-Ħadd hekk kif Balzan sostna lil kap Bernard Grech li ma jidirx li jgawdi rispett huwa politiku granfat mal-kariga ta' kap għal raġunijiet li jafhom u biss. Fil-fatt Xavier Balzan jaċċenna għas-sitwazzjoni kurrenti fil-Partit Nazzjonalista fejn aktar nies qed jitilqu mid-Dar Ċentrali. Hawn l-editur maniġerjali jsostni li Grech qed jiġi abbandunat mill-eqreb konsulenti tiegħu, dan f'mument fejn l-aktar li għandu bżonn. Hawn Balzan għamel referenza għal fundatur tas-sit Love in Malta u dak li kien inkarigat imexxi il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista Chris Perugin. Balzan tenna kif dan tal-aħħar li ħalef li salva l-pajjiżu billi jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista irriżenja eżatt wara r-riżultat elettorali tal-aħħar elezzjoni ġenerali, elezzjoni li l-Partit Nazzjonalista tillifa bl-akbar distak fl-istorja ta' Malta Indipendenti. Flimkien ma' Perugin irriżenjaw ukoll Ray Bezzina li kien il-kap tas-segretarjat ta' Bernard Grech u riċentament ukoll lit il-leminija tiegħu Jeremy Gingell fost oħrajn. Xavier Balzan jagħmel aċċenn ukoll għal kandidatura sulla ta' Elix Perici Kalaxxone għal kariga ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. L-editur maniġerjali tal-Malta Today sostni kif anke hawn Bernard Grech falla milli jimmanuvra favur għażla aħjar għal din il-kariga. Fil-fatt sorsi li kienu tkellmu mal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One kienu sostnew kif ħafna fih dan id-Dar Ċentrali kienu perplessi għall-aħħar bil-kandidatura ta' Kalaxxone e kif hu altru mid-dem ġdid li l-Partit Nazzjonalista jgħid li qed jattira. Intant Xavier Balzan jirreferi wkoll għal karattru ta' Bernard Grech e kif tenna li huwa nieqes mill-gravitas, mill-karizma u viżjoni biex jattira l-elettorat lejn il-Partit Nazzjonalista. B'hekk Balzan temm l-artiklu tiegħu billi tenna kif ma jistax ikollok oppożizzjoni jekk il-kap tagħha huwa sempliċiment Boy Scout.